Missier il-Ministru tat-Turiżmu Konrad Mizzi, Lawrence Mizzi, intażel mill-Gvern biex imexxi l-interviews tal-impjegati tal-Air Malta li japplikaw għal xogħol alternattiv mal-Gvern. Mizzi li għandu 66 sena u fil-passat huwa wkoll kien jaħdem mal-Air Malta, personalment qed jagħmel dawn l-interviews u jafżal lill-applikanti b'xogħol disponibbli mal-Gvern. Biex jagħmel dan il-Gvern ħatru bħala Chairman ta' Resource Support and Services Limited li hi kumpanija statali ġdida. Iżda minkejja li jibnu u l-Ministru tat-Turiżmu u allura responsabbli wkoll mill-Air Malta, Lawrence Mizzi dikjara li ħadd ma qallu li hemm xi tip ta' konflitt ta' interess. Ikkuntattjat minn The Times of Malta u konferma li jokkupa din il-pożizzjoni u li jagħmel dawn l-interviews. Madankollu ġustifika billi qal li minkejja li huwa missier il-Ministru Konrad Mizzi, dan ma jfissirx neċessarjament li hemm xi konflitt ta' interess u ħadd malmenta dwar dan. L-istess gazzetta batet ukoll mistoqsijiet lill-Ministeru tat-Turiżmu dwar konflitt ta' interess f'dan il-każ. Iżda The Times ma rċiviet l-ebda risposta, ħlief konferma mill-ġdid li Lawrence Mizzi jokkupa din il-kariga. L-ebda risposta lanqas jekk din is-sitwazzjoni twassalx għal ksur tal-kodiċi ta' etika ministerjali dwar xogħol lill-qraba stretti ta' Ministru fih dan l-istess responsabiltajiet tal-Ministeru. Din is-sitwazzjoni poġġiet f'sitwazzjoni skomda lil diversi impjegati tal-Air Malta li ovvjament ma stawx jilmentaw jew jikkritikaw lil min jimpjegahom, propju għaliex qudiemhom kellhom lil missier il-Ministru li jikkontrolla l-Air Malta. Il-post tax-xogħol ġdid tal-missier il-Ministru Konrad Mizzi inħoloq grazzi għal deċiżjoni tal-Gvern li l-Air Malta toħroġ diversi skemi ta' irtirar kmieni jew trasferiment volontarju għal mal-Gvern.